L-abbozz tal-politika nazzjonali għat-tfal tnieda f'attività li fiha pparteċipaw għat-tfal il-Big Band Brothers u żewġ pupazzi kbar fejn it-tfal kantaw kanzunetta li jinkitbet apposta għal din l-attività. Dan l-abbozz huwa msawwar fuq 10 prinċipji. L-aħjar interessi ta' tfal fl-azzjonijiet u d-deċiżjonijiet kollha li jinvolvu tfal fejn l-awtoritajiet iwettqu ta' spiss valutazzjoni tal-aħjar interessi u jiżguraw li dan il-prinċipju ikun ipprattikat. L-integrazzjoni tal-opinjonijiet ta' tfal b'mod ġdid kif inħarsu lejn it-tfassil tal-politika u t-teħid tad-deċiżjonijiet hekk kif kull kwistjoni taffettwa sa ċertu punt lit-tfal. Il-ġid ta' tfal huwa dritt li għandu jingħata lit-tfal kollha bil-bżonnijiet ta' tfal jiġu indirizzati biex dawn ikunu kapaċi jiżviluppaw f'ambjent bla periklu li jipprovdi opportunitajiet għal tkabbir. Prinċipju ieħor huwa logħti tas-seta' lit-tfal permezz tal-parteċipazzjoni u l-inklużjoni fis-soċjetà, l-aċċessibilità għal servizzi ta' kwalità u l-ħarsien soċjali, it-tissieħ tal-familji permezz ta' strutturi ta' appoġġ, ir-responsabbilità u s-sostenibilità. Tkellimna ma' tfal biex naraw x'jixtiequ huma. Il-homework mhux tqil, irid kollu bilanċ. Mhux ħafna. Iktar inklużjoni għat-tfal u tfal ikollhom id-deċiżjoni tagħhom, mhux ma jkunu inkludati f'xejn.